Wara nuqqas ta' sentejn minħabba l-pandemija irritornat il-festa tant mistennija ta' San Giuseppe fir-Rabat. Tul il-jum tal-ħadd ir-Rabtin iċċelebraw din il-festa għat-tieni darba fl-2022. Hekk kif fit-19 ta' Marzu li għadda din ġiet iċċelebrata b'mod intern. Il-ħadd filgħodu One News żar ir-Rabat fejn wieħed seta' jara l-entużjażmu għal fatt li din il-festa qed issir b'mod aktar viċin tan-normalità. Dawk li tkellmu ma' dan l-istazzjon sqarru kif wara nuqqas kbir huma kienu ferm entużjasti għal dan ir-ritorn. Jiena nistennewa, nieħdu gost dejjem, għalkemm mhux fil-ġurnata tagħha llum, imma xorta nieħdu gost. Parti mir-raħal żgħira ħana minn tar-Rabat, imma nagħmlu festa sabiħa ħafna. Dis-sena gawdennija kemm stajna, għamilna sentejn immexxajnija ħafna. Hawn spikkaw ukoll il-karatteristiċi uniċi ta' din il-festa fejn id-dilettanti sqarru magħna kif huma jsegwu mill-viċin din il-festa u kull attività tagħha. Aħna nattendu kollox bil-knisja u barra. Issa qed tarana hekk, issa mmur id-dar inbiddel iktar sportiv, tarana nitfgħu il-karti u l-bżieżaq mill-gallerija, u mbagħad noħorġu ngawdu l-mart, u mbagħad nerġgħu nidħlu nbidlu u ngawdu l-festa l-kompla. Aħna all-rounders il-festa tagħna. Fit-toroq tar-Rabat u anke fil-knejjes wieħed seta' jinnota sens ta' daw sodisfazzjon, hekk kif it-tradizzjonijiet Maltin u l-ħajja ta' kuljum mixin lura lejn in-normalità. Kienet deċiżjoni tajba lija li erġajna minnija għaliex jekk xejn il-komunità reġgħet naqdet għax ħadd qisu kien biret u għandna riżultat u għax kellna ġimgħa sabiħa nittamaw li jkompli jtijinna ħalli ngawduha sal-aħħar. Ma kienet deċiżjoni tajba li la darba l-miżuri spiċċaw issir festa kif għandha ssir kif jafu jagħmlu Maltin u wisq iktar ir-Rabtin.